Min nhar it-tnejn li ġej, ristoranti, bars, kazini u snack bars se jkunu jistgħu jibqgħu miftuħin sas-satej ta' filgħodu. Dan hekk kif l-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru qatt ta' tibdiliet fir-restrizzjonijiet marbuta mal-COVID-19. Min nhar it-tnejn ukoll mezzi ta' trasport tal-baħar se jitħallew joperaw b'65% tal-ammont ta' passiġġieri li huma liċenzjati li jistgħu jitellgħu u se jerġgħu jiftħu il-water parks. Jerġa' jitħalla wkoll il-contact sport ta' tfal ta' taħt 17-il sena u anki il-fitness classes. Mit-tnejn il-ħinijiet ta' żjarat fis-swali ewlenin f'Mater Dei se jiżdiedu. Viżitaturi se jkunu permessi iżuru lil pazjenti mill-11:30 sa filgħodu sas-sija u mit-3 sa 8. Ġiet ikkonfermata wkoll id-deċiżjoni li minn nhar il-ħamis l-ewwel ta' Lulju kull min ħadd doża kollha tal-vaċċin u għaddew 14-il ġurnata mill-aħħar doża kif ukoll għandu fil-pussess tiegħu ċertifikat tal-vaċċin se jkun jista' jibqa' mingħajr maskra f'postijiet pubbliċi fil-miftuħ. Dan però sa massimu ta' 2 persuni imlaqma flimkien. Tfal ta' taħt 12-il sena jistgħu jibqgħu bla maskra sakemm ikunu akkumpanjati minn persuna li huwa mlaqqam kontra l-COVID-19. Minkejja rilas ta' dawn il-miżuri, il-Gvern baqa' ma ħabbar xejn ġdid brabta mal-qasam tad-divertiment, qasam li sa issa għadu qed ikun deskritt mill-operaturi stess bħala wieħed li qed ikun ikdiskriminat. Intant bejn il-ħamis u l-ġimgħa kienu rrappurtati 5 każijiet ġodda tal-virus f'Malta filwaqt li fiequ 3 persuni biex bekk il-każijiet attivi issa huma 29. Ħadd ma tilef ħajtu kawża tal-virus fl-aħħar sigħat bil-vittmi jibqgħu 420. Sa issa kważi 304,000 persuna f'pajjiżna ħadu d-doża sħiħa tal-vaċċin. Kif kien mistenni l-ħamis filgħaxija tħabbar li Malta tpoġġiet fuq il-lista l-ħadra tar-Renju Unit, dan ifisser li wieħed m'għandux għalfejn isegwi perjodu ta' kwarantina mal-wasla tiegħu minn dan il-pajjiż. Madankollu dan jgħod biss għal min hu mlaqqam b'mod sħiħ. Minkejja dan min jivvjaġġa minn Malta lejn ir-Renju Unit xorta waħda jrid jimla formula li tissejjaħ Passenger Locator Form. Jipprovdi test negattiv qabel jivvjaġġa kif ukoll jagħmel test fit-tieni jum mill-wasla tiegħu. Dawn il-bidliet se jidħlu fis-seħħ minn nhar l-erba' 30 ta' Ġunju. Min se jivvjaġġa mir-Renju Unit lejn Malta jiġifieri dawk li se jidħlu f'pajjiżna jekk mhux imlaqma b'mod sħiħ xorta waħda se jkunu meħtieġa jagħmlu swab test u jissegwu perjodu ta' kwarantina skont ir-regolamentazzjonijiet tas-Supritendent tas-Saħħa f'pubblika ta' pajjiżna. Dan fid-dawl tas-sitwazzjoni tal-varjant Indjan li hemm fir-Renju Unit. Min hu mlaqqam jista' jidħol b'mod normali u ma jkunx jeħtieġ li jagħmel kwarantina.